Jiena ma nħossniex sikura nimxi waħdi fit-triq kważi anke matul il-ġurnata u sfortunatament il-każ u l-qtil ta' Pelin wera li laqqas nistgħu nimxu fuq bankina mingħajr ma naffaċċjaw riskju illi ninqatlu. Ġifieri dik mhijiex soċjetà li naħseb kwalunkwe żagħżugħ irid jikber u jifjorixxi fiha. Kif qed tabel mhux il-Malta li aħna mdorrin biha, din il-kultura ta' vjolenza, negliġenza hija waħda allarmanti ħafna. Hekk saħqet il-President tal-Kunsill Studenti Universitarji Alexandra Gaglione meta fuq Net Television tkellmet dwar diversi traċedji li ġraw fl-aħħar xhur u li qajmu tħassib kbir fost il-poplu Malti, speċjalment fejn tidħol is-sistema tal-qrati u l-korp tal-pulizija. Sfortunatament hawn kultura ta' vjolenza li ħakmet is-soċjetà Maltija, illi sfortunatament is-sistemi ta' sfurzar u anke sistemi ġudizzjarji mhumiex qed ilaħqu u jittrattaw dik il-kultura bil-mod li għandhom jitrattawha. Alexandra Gaglione għamlet referenza l-istqarrija li ġiet ippubblikata 2 wara nofsinhar fejn 22 organizzazzjoni jingħaqdu flimkien u talbu lill-Gvern sabiex issa aktar minn qatt qabel tiġi diskussa riforma fis-sistema tal-pulizija kif ukoll is-sistema tal-ġudikatura. Aħna l-professjonisti ta' għada u professjonisti li ħanirtu sistema li frankament hija falluta u mhux qed tipproteġi u tissalvagwardja l-vittmi illi suppost qed tgħin u tipproteġi. Il-President tal-KSU spjegat kif f'appell wieħed l-istudenti jridu li l-Gvern jiżgura li jkun hemm aktar effiċjenza fih dan il-korp tal-pulizija b'aktar riżorsi biex jipproteġu lil vittmi. Insistew ukoll il-bżonn ta' żieda ta' ġudikanti, speċjalment fil-qorti tal-familja u tal-kriminal. Dan mhuwiex ixu partiġana lina, l-alleanza partiġana m'għandix tindaħal f'dil konverzazzjoni u qed nitkellmu fuq il-ħajja tal-vittmi, il-protezzjoni tal-vittmi u essenzjalment il-ħajja tan-nies u tal-Maltin u taċ-ċittadini Maltin. Alexandra Gaglione referiet għall-istqarrija li jagħmlu l-istudenti fejn saħqu li rispettivament mill-lealtà politika, il-protezzjoni u d-dinjità tal-ħajja umana m'għandhom qatt jiġu kompromessi. Dil-kultura ta' vjolenza u kważi negliġenza wkoll. Negliġenza min-naħa tagħna fis-sens bħala ċittadini għax klili hemm nuqqas ta' dixxilpina, ma dik in-nuqqas ta' dixxilpina tiġi minn nuqqas ta' sfurzar sura u effiċenza ġudizzjarja wkoll. Il-President tal-KSU appellat sabiex l-istudenti ma jibżawx isemmaw leħinhom u jitkellmu fuq diversi fatturi inkwetanti li qed jolqtu direttament liż-żgħażagħ u b'mod ġenerali liċ-ċittadini Maltin. Huwa super importanti li l-istudenti jżommu dik il-frustrazzjoni biex u jużawha bħala motivazzjoni biex itejbu kwalunkwe sistema li għandha bżonn l-għajnuna. Desiree Greg, Net News.